Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Sejrin niċċelebraw il-quddisa tal-21 ħadd matul is-sena illi fiha Ġesu saqsina mistoqsija. Int min tgħid li jien? Kif qal l-Apostli, intom min tgħidu li jien? Ġesu jagħmel din mistoqsija lilna aħna min ngħidu li hu Ġesu? Xi ħadd illi ma nafhomx jew xi ħadd parti mill-ħajja tagħna. Għalhekk f'hekk iridu naħsbu mbagħad x'nagħmellhom li jitifhmu aħjar. Nitolbu l-mulej li Ġesu jkun parti mill-ħajja tagħna. Ħalli aħna nkunu ġebla ħajja fil-Knisja. Qudiesa r-Ruħ John Spiteri, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob illi mqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla, fl-ola tas-smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ u roddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missi li tista' kollox. Mulej ibew waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Mister Alla. Amen. Permettuli qabel inkompli kulħadd għandu jkun liebes il-maskra jew il-visor. M'għandux jieħu paċenzja joħroġ x'insegwu r-regolamenti. It-tieni żommu distanza soċjali. Tielet nagħmlu ħilitna biex fil-Knisja nitolbukom li tkunu liebsa bil-bies xiera għall-Knisja. Grazzi ħafna. Nitolbu o Alla intaqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-fehmiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla li miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej lil sebna, dak li jħossib il-palazz tas-sultan. Inwarbek minn postok u nneħħik minn fejn qiegħed. Dakinhar insejjaħ lil qaddej tiegħi Eljakim bin Hilkija. Illibsu l-libsa tiegħek u nħażmu bit-terħa tiegħek. U nagħtih f'idejh il-ħaqma tiegħek u jkun missier għal min jammar f'Ġerusalemm u għad-dar ta' Ġuda. Inqiegħed muftieħ dar David fuq spallejh, jiftaħ u ħadd ma jagħlaq, jagħlaq u ħadd ma jiftaħ. U nwaħħlu bħal musmar ma ħajt fis-sod u jkun tron glorjuż għal dar missieru. Il-kelma tal-mulej.
Salm responsoljari ngħidu flimkien. It-tjieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Irrodlok ħar mulej b'qalbi kollha, għaliex int smajt kliem fommi. Qoddim l-Allat irrid nannilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed qoddim is-santwarju tiegħek. Irrodlok ħajra t-tjieba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek, int weġibtni, kattart li l-qawwa f'ruħi. Kbir il-mulej imma jieħu ħsieb iż-żgħar u għalkemm floli jaraf mill-bogħod. Il-mulej iżomm kelmtu miegħi. It-tjieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kemm huma kbar l-għana, l-erf u l-għaqal ta' Alla. Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-trqat tiegħu. Għax min qatt taraf moħħ il-mulej? Min qatt kien il-kunsillier tiegħu? Min qatt taħ l-ewwel biex jistoqlu l-ħlas? Kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih. Lilu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Umu bil-vivka. Alleluja, alleluja, alleluja. Inti Pietru, u fuq din il-blata jien nibni l-knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwix. Alleluja. Il-mulej magħkom mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu saqsa id-dixxiepli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies illi hu bin il-bniedem? Huma weġbuh. Xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, oħrajn Ġeremija, jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Saqsihom. U qabeż x'mun Pietru qallu: Int il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu jiġbu qallu: Ħini int x'mun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-dew illi ħamurik dan ma missier li fis-smawiet. Jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata li nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jien nagħtik l-infjietaħ tas-salta tas-smawiet. U kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Imbagħad lid-dixxiepli tiegħu issihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa il-Messija. Il-kelma tal-mulej. Ċesarija ta' Filippu, issa tifhmu x'ħan nispjega dan iktar l-qudiem fl-omelija, kienet il-belt l-iktar fit-tramuntana tal-Palestina. U jisimha hekk Ċesarija ta' Filippu, l-arġi kienet belt żgħira ħafna, kien jisimha Pannon, u l-imperatur Ċesare Awgustu kien ta' bħala rigal lil Erod il-Kbir. U t-tifel tiegħu, propju Filippu, żviluppa ħafna din il-belt. U għaldaqstant
jisimha Ċesarea għall-imperatur u ta' Filippu għaliex kien Filippu li żviluppa. Imma iktar importanti minn hekk, din fl-itinerarji ta' żmien Kristu, deskrizzjonijiet ġifieri storji ta' żmien Kristu, kienet post tat-turisti diġà għaliex. Għaliex fuq il-quċċata ta' dina Ċesarea ta' Filippu kien hemm tempju famuż ħafna iddedikat l-Awgustu. Awgustu l-imperatur kien jemnu li bil-Allat. U mhux biss kien magħruf għalhekk kien attrazzjoni ta' kemm kellu ġebel skolpi ġewwa fih. Mena il-ġrajja tal-lum ġrat propju f'post fejn kien jidher dat tempju famuż. Mhux ġol belt, Ċesarea ta' Filippu kienet belt kompletament ġentil, ma kienx hemm lowd fiha, Ġesu ma daħalx fiha. Imma l-avveniment ġara hemmhekk. U Ġesu jagħmel żewġ mistoqsijiet illi juru r-risposti tagħhom illi kien beda jiġi magħruf minn kien. L-ewwel mistoqsija, in-nies min jgħidu li jien? U semmewlu il-profeti, tlieta nafu bisimhom, lil Ġwanni il-Battista, l-Elija u l-Ġeremija. X'hemm partikolari f'dawn il-profeti? Żewġ affarijiet. L-ewwel nett kienu profeti li jħobbu li jippritkaw il-kelma ta' Alla. L-għamlu ħilithom biex il-kelma ta' Alla tasal kullimkien. U kawża tal-missjoni tagħhom, it-tlieta li huma sofrew tbatijiet kbar. Ġwanni il-Battista kif ta' fuq tuħ ir-ras, Elija eżilju twil, Ġeremija tefjaħ f'eħ ta' bir bla ilma biex imut bil-ammek, bil-mot il-mod. Meta in-nies kienu qegħdin jaħsbu li wieħed mill-profeti, kienu qegħdin jaħsbu kienu għarfu li bniedem li jħobb il-kelma ta' Alla imma li għalija ritibati. Imbagħad jinqaleb id-diskors, intom min tgħidu li jien intom? U din id-domanda qed jgħidha Ġesu lilkom, jiġifieri li magħkom dalgħodu. Intom għalikom Ġesu min tgħidu li jien? Nhar il-ġimgħa kif tafu kellna l-ordinazzjoni episkopali tal-isqof tagħna d-disa' isqof Anton Tewma u fl-aħħar għamel ħsieb qasir li għandu x'jaqsam ma' dan qal Ġesu xi ħadd barrani għalija. Min jaf minnu Ġesu xi ħadd barrani għall-isqof Tewma. Jew xi ħadd li hu parti minni. Din hi d-domanda li qed jagħmel Ġesu. U jwieġbu x'mhum fissimhom inti l-Messija bin Alla l-ħaj. Żewġ dikjarazzjonijiet kbar, inti bin Alla u inti l-Messija, inti s-Salvatur li ġej tissalva l-bnedmin. Imma Pietru dak il-ħin kien imnebba, ma kienx jafx qed jgħid, kien għadu ma fehmx min kien Ġesu. Ġesu għadu jaħseb li ħajkun xi kap ta' Iżrael u lilu jagħmlu xi ministeru, taħt xi ministeru f'idejh. U Ġesu jgħidlu int qed tgħid hekk għax kont imnebbaħ, mhux għax fimtni. Imma xorta waħda hawnhekk hija biex ngħidlu hekk iċ-ċentru tal-Vanġelu u issa tifhmu x'għedtilkom l-istorja tal-bidu. Dak il-ħin jgħidlu kif pereżempju għamel Alla ma' Abram meta rid jitieħ missjoni speċjali. Qallu jiena flok Abram millhom il-qudiem se ntik isem ġdid. Se nsejjaħlek Abraham. U l-istess jgħid il-xmum, għallhom millhom il-qudiem inti Petrus. Inti Pietru. U jkompli. U fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi. Blata bil-Grik hija Petra
u li semuha Petrus. Taraw il-konnessjoni bejnietom. Jifieri il-Pietru qed jgħidlu inti l-blata. U hawnhekk għalhekk tifhem l-isfond storiku. Da ġara bit-tempju ta' Awgustu fil-Oli, dak l-iskolb kien qed kittilkom ċentru attrazzjoni enormi dak iż-żmien skont Josefus. In-nies kienu jmorru fih. Imma l-Bibja jgħidlu millhom il-qoddim insejħ inti l-ġebla, inti t-tempju, tifhmu għaliex mhux kombinazzjoni f'rejdinna Ċesarja ta' Filippu San Mattew biex jagħmel kontrast illi l-qawwa divina ma tibqax jaqaf it-tempju ta' Ċesarja Awgustu hemmhekk fuq l-għolja ta' Ċesarja ta' Filippu, imma issa l-Knisja se tkun ibbażata fuq hekk. U din interessanti ħafna. Jgħidlu inti Pietru, inti l-Petra, inti l-blata. L-interpretazzjoni moderna ta' dan il-vers hi illi Ġesu qed jgħid qabel kollox il-Pietru li aħna nafu il-fundatur tal-Knisja tagħna. Imma Pietru dak il-mument tgħid l-interpretazzjoni moderna tal-iskrittura ta' dan il-pass tirreferi għalija wkoll għalik li qed tisma' għalissa li qed tgħaddu l-quddiesa qed tismani fuq ir-Radju Marija. U għalhekk fil-bidu tal-quddiesa qedtilkom. Jien nikkonsidrani bħala Petra, bħala ġebla f'din il-Knisja li fuq Ġesu qiegħed jibni l-Knisja tiegħu. U jien għalhekk indur għaw ħafna minnkom ċerti li huma missijiet u ommijiet li t-tfal tagħkom bħalkom imorru l-Knisja. Mela intom tistgħu tiftaħru iktar minni żgur għax intom missijiet u ommijiet li intom Petra wkoll u dak id-diskors Ġesu qed jgħidu lilek inti blata u jiena fuqek qed nibni l-Knisja tiegħek għax inti t-tfal tiegħek għallimthom jitolbu, għallimthom imorru l-Knisja, ressaqthom lin is-sagramenti. Dan huwa s-sens ta' dik il-kelma. Kull wieħed u waħda minna mill-aħjar li nistgħu rridu ngħinu biex jinbena dan il-pedament. U għalhekk Ġesu dalgħod qed ifaħħarkom narġenilkom speċjalment lilkom ġenituri li għamiltu ħilitkom kollha biex it-tfal tagħhom tkabbruhom fi ħdan il-Knisja Nisranija ħaġa diffiċli llum naf, diffiċli isma'. Toqgħodux tgħidu ma jien għamilt ħilti issa ieħor telaq jew m'għadux jemmen. Imma inti dmirek għamiltu. Inti ġebla tajba, dmirek għamiltu, issa ma jitbendix iktar minnek. U għalhekk illum nieħdu gost li da diskors Ġesu qed jgħidu lili u lilkom. Fuq dil-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. Għalhekk jalla u nispiċċa illi meta Ġesu jistaqsina int min tgħid li jien. Ngħidlu jiena bl-għajnuna tiegħek. Jiena parti mill-ħajja tiegħek bl-għajnuna tiegħi, parti mill-ħajja tiegħi. Jiena qed tipprova nagħmlek parti sħiħa minni biex jiena nkun anke ta' għajnuna ħadd tkompli tinbena din il-Knisja. Flimkien nagħmlu l-istarja tal-fidi tagħna. Jiena nemmen bħala wieħed immissier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Mela wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Nissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw. Alla veru minn Alla veru. Nisser mhux magħmuna tara waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant in Marija Verġini u sar bnili. Salbu ħarina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnu. Fit-tielet jum qam minn bellu wiet skont il-kotba mazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħaqin u mill-mejtin. Satna tiegħu ma jkollix tmiem.
l-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, ġej mill-missier mill-Iben. Imejju u weġġa' flimkien mal-missier u mal-Iben. U li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nisqar ma'mudija waħda għal-maħfu ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-luwiet fil-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nerfew qlubna lejn il-mulej u resqu t-talbit tagħna għax kbira t-tiba tiegħu magħna. Nhar il-ġimgħa li jenna il-mulej tagħna blata biex fuq tkompli tinbena l-Knisja ta' Għawdex lill-Isqof Anton Tewma. Nitolbu għalhekk il-mulej ħalli lill-Isqof il-ġdid tagħna id-disa' wieħed fl-istorja tad-Djoċesi Alla jagħtih id-den u l-qawwa biex ikun jista' immexxi l-Knisja tiegħu f'Għawdex skont ir-rieda tiegħek. Nitolbu, isma' nitolbuk mulej biex f'dil kriżi kbira li qiegħda tgħix id-dinja bħalissa tal-pandemija tal-COVID-19 il-mexxejja tad-dinja jaħdmu flimkien ħalli tintrebaħ dil-pandemija għal ġid tal-umanità kollha. Nitolbu l-mulej għar-Ruħ John Spiteri u għal ħutna l-mejtin kollha biex il-mulej lilhom u li jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal ħutna morda, għal ħutna anzjani u għal dawk li b'tant imħabba jieħdu ħsiebhom. Dolodu stess kien hemm iltqajt ma' waħda mara miż-żewġa għadt li x'paċenza tittieħu bil-ġenituri tagħha saqsejta jien għalihom. Għalhekk dawk li jieħdu ħsiebhom biex il-mulej jgħinhom, speċjalment dawk li qegħdin jisimgħuna fuq Radio Marija, jgħinhom jaċċettaw id-batijiet ta' Kristu għall-ikbar glorja ta' Alla. Nitolbu. Tolbu fl-aħħar nett għall-familji kollha tagħna biex bl-interċessjoni tal-abbondanza ta' Pinu jirċievu mill-mulej spirtu ta' mħabba u għaqda. Nitolbu. Mulej il-qattab li qegħdin nagħmlulek int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem, ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kunt twajjeb mal-Knisja tiegħek u tija d-doni tal-għaqda u s-slim bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq. Niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irraddulek ħaj bi Kristu Siedna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija. Int qassamt il-jiem u ż-żminijiet. Int sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek
u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq l-lejjaq kollha u faħrek bla eda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'fer kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi li ġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu jixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għaliku għal-medmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi fl-imkien inħabru. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisew wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisew u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'futna l-mejtin kollha, speċjalment John Spiteri. Daħħalhom quddiemek fid-dal tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati li jenna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Giusepp, mal-Apostli, mal-Martri, mal-Qaddisin kollha, li jiexu fil-biberija tiegħek sa bil-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Lissa nitolbuk mulej minn kull detina fit-tieba u l-ħinena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnubi maħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu intet l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fijiet tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fija tgħix fis-salt għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu l-ħaruf tal-Adonu li jneħħid nubiet ta' dinja ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistgħux li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. jirrodoħħaj il-mulej u ngħidu li għamilna verament ġebla li nejnu biex tiġi msawra aħjar biex tikber din il-Knisja tiegħu.
nitolbu. Ħen għalina mulej watina fejqan sħiħ fit-tiba tiegħek għamil li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom namlu appell il dawk li ma f'saħħithom li mhumiex fi kwarantena biex nhar it-3 ta' Awwissu mmorru jagħtu d-demm għawdex fil-berġa tax-Xewkija dell-iskola tax-Xewkija bejn is-sija u l-5. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru l-koll fil-paċi ta' Kristu. Meta